Bl-isem tal-Missieru tal-Ibħakom. Ħuti ew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri Quddiesa. In salvazzjoni ta' min jittama fik, mulej ħnina. Intama ta' min imut fidejk, Kristu ħnina. Int ena tal-qaddisin kollha, mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox jafrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla intaf bli ma fedeltà l-poplu tiegħek qiegħed jistenna il-festa tal-miliet. Għatina nitolbuk li seħħinna naslu għallena bla qies li nġarbu fit-twelid ta' Sidna u li b'qalb ferħana niċċelebraw dejjem b'solennità Quddiesa. Bibnej Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja. Ħajjifirħu d-deżert u l-art maħruqa. Ħajjifraħ ix-xari u jwarrad. Ħajwarrad taqbes u tanni. Sebħ il-Libanu jingħata lila, il-ġmiel tal-Karmel u tas Qawwu l-idejn mitruħa, saħħu l-rkubtejn imrieda, ejdu lil dawk ta' qalbhom imbeżza, għamlu l-ħila, la tibżawx. Araw, Alla tagħkom ġej jitħallas, il-ħlas ta' Alla wasal, u stess ġej biex isalvakom. Imbagħad jinfetħu għajnejn l-omja, jinfetħu widnejn it-torox. Imbagħad it-zopp jaqbes bħala żiela u l-sin l-imbikma jinħal bil-ferħ. Jerġgħu lura l-mifdijin tal-mulej u jidħlu f'Sion jgħajtu bil-ferħ. Ferħ ta' dejjem fuq rashom. Il-ferħ u lena jiksbu u jgħibu swiet il-qalb u l-qrib. Il-kelma tal-mulej. Għal-klim tas-san minn wieġbu flimkien, ejja mulej ħassalvana. Il-mulej iżomm kelmtu għal dejjem, jagħmel ħaq lill-maħqurin u jagħti l-ħobs lill-imġewħin. Il-mulej jeħles lill-imjasrin. Ejja mulej ħassalvana. Il-mulej jiftaħ għajnejn l-omja. Il-mulej jerfa lill-milwijin. Il-mulej iħobb il-ġusti. Il-mulej iħares lill-barranin. Ejja mulej ħassalvana. U jżomm lil-tin u lill-armla, imma lill-ħżiena iħarbtilhom triqathom. Il-mulej isaltan għal dejjem, Alla tiegħek Sion, minn nisel għal nisel. Ejja mulej ħassalvana. It-tieni qari mill-littra ta' San Ġagu Apostlu. Ħuti, stabru, sa ma jasal il-mulej. Ara, il-bidwi joqgħod b'sabar kbir jistenna l-frott ta' żiż tal-art sa ma jieħu x-xita bikrija u mwaħħra. Stabru intom ukoll, qawwu qalbkom għax il-miġja tal-mulej hi fil-qrib. Tgergrux kontra xulxin ħuti biex ma tkunux iġġudikati. Araw, l-imħallef qiegħed quddiem il-bieb bħala eżempju ta' tbatija u s-sabar ħuti. Ħudu il-profeti li tkellmu f'isem il-mulej. Il-kelma tal-mulej.
l-ispirtu ta' Sidi l-mulej fuqi, għax il-mulej jikkonsagrani biex inwassal il-bxara tajba lill-fqajrin. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien, Ġwanni li kien fil-ħabs sema bl-emejjel tal-Messija u batandu 2 mid-dixxipli tiegħu u qallu: Inti huwa dak li għandu jiġi jew nistennew lil ħadd ieħor? Ġesu wieġeb u qalilhom: Morru għatu lil Ġwanni l-aħbar ta' dak li qegħdin tisimgħu u taraw. L-omja jaraw, it-sopop jimxu, il-lebrużi jifiequ, it-torox jisimgħu, il-mejtin iqumu, l-Evanġelju jixxandar lil foqra. Ħini hu min ma jitfixkilx minħabba fija. Meta dawk telqu, Ġesu qabad ikellem lin-nies fuq Ġwanni. Xi ħriġtu taraw fid-deżert? Għażbat ix-xejjer mar-riħ? Xi ħriġtu taraw? Raġel li bes fin? Dawk li jilbsu fin fil-palazzi tas-slater issibhom. Mela xi ħriġtu taraw? Profeta? Iva ngħidilkom, anzi xi ħaġa iżjed minn profeta. Dan hu li fuqu hemm miktub: Ara jiena nibgħat qablek il-ħabbar tiegħi biex iħejji triqtek quddiemek. Tassew ngħidilkom li fost li tin-nisa ħadd ma qam akbar minn Ġwanni l-Battista. U b'dana kollu li sar wieħed fis-saltna ta' Smewiet huwa akbar minnu. Il-kelma tal-mulej tifħir tal-in tal-Evanġelju. Ġesu jipprova jispjega lil 2 mid-dixxipli ta' Ġwanni il-Battista x'kien qiegħed jiġri. Il-mistoqsija tagħhom hija mistoqsija importanti. Ġwanni jixtieq ikun jaf jekk Ġesu huwiex dak li għandu jiġi, jekk Ġesu huwiex il-Messija. Inti huwa dak li għandu jiġi, jew nistennew il-ħadd ieħor. Huwa mument ta' għażla. Il-mistoqsija importanti għaliex jekk Ġesu mhuwiex dak li għandu jiġi, allura Ġwanni qed jgħid nistennew il-ħadd ieħor. U Ġesu ma jintilifx f'ħafna diskors. Ipoġġi quddiem dawn iż-żewġ dixxipli għaliex Ġwanni ma setax imuru għax kien il-ħabs minħabba il-verità fuq iż-żwieġ u jgħidilhom morru għatu lil Ġwanni l-aħbar ta' dak li qegħdin tisimgħu u taraw.
Għaniġbet l-ewwel riflessjoni. Ġesu ma jippruvax jimpressjona bil-kliem. F'diversi momenti fl-Evanġelju nsibu li hu jgħidilna ħarsu lejn l-opri, ħarsu lejn dak li qed nagħmel. U dan kien l-aqwa argument għan-nies ta' żmienu, b'mod speċjali għal dawk li ma setgħux jifhmuh, dawk li ħassew li il-kliem tiegħu jew kien tqil jew nkella diffiċli biex jemmnuh, diffiċli li jemmnu li iben Alla ikun mastru daxxa. Li jgħix minn Nazzaret u jissejjaħ Ġesu ta' Nazzaret. X'jista' joħroġ minn Nazzaret? Kemm importanti li aħna qabel nitkellmu inkunu xhieda. Ħafna ġenituri kultant iħossuhom f'diffikultà kif se jgħaddu l-fidi lill-uliedhom mod speċjali meta jikbru, ikunu żgħażagħ bil-libertà, bl-awtonomija tagħhom. U hija esperjenza komuni fil-familji li iżjed ma tgħid inqas jirnexxielek. Jekk inti tridu jmur il-Quddies, staqsi lilek innifsek, imma inti qiegħed tmur, inti qiegħda tmur. Għaliex bħalna iż-żgħażagħ tagħna jinnutaw kollox. Kultant jaħżduna għaliex donnom mhumiex imħajrin għaż-żwieġ. Imma aħna xhieda qegħdin nagħtu tal-ħajja miż-żewġa. Il-kliem għandu qawwa kbira imma li tgħix ħafna iżjed. Il-kelma tqanqal imma l-eżempju ikaxkar ngħidu. U din l-ewwel tagħlima li jixtieq ifakkarna Ġesu. U x'għid Ġesu? Xi prova juri biex jipperswadi lil dawn iż-żewġ messaġġiera li bad Ġwanni l-Battista li hu il-Messija. L-omja jaraw, it-sopop jimxu, il-lebrużi jfiequ, it-torox jisimgħu, il-mejtin iqumu. L-Evanġelju jixxandar lil foqra. Il-familja nisranija u din hija t-talba li nagħmlu llum trid tkun esperjenza ta' dan li qed jgħid Ġesu tgħiduli mela aħna sptar. Il-Papa kultant meta jħares lejn il-Knisja jgħid aħna bħal sptar. San George Preka kellu din l-intuizzjoni ħafna snin ilu, kiteb ktieb ħelu jismu l-isptar ta' Kristu. U San George Preka jimmaġina l-Ġesu. Iżur sptar u f'kull sala hemm xi marda tal-ispirtu, xi vizzju. U jidħol għax Ġesu għat-tabib tar-ruħ u jgħid kif inti tista' tirbaħ din il-marda tal-ispirtu. Ir-reba, ir-rabja, l-għejra, iż-żina, is-serq, sala. U Ġesu hawnhekk qed jagħtina ħafna kategoriji. L-omja jaraw, aħna bil-Malti x'jgħidu, min hu l-ikbar għami, dak li ma jridx jara. Il-miżżewġin għandhom din is-seħħa li jaraw il-Ġesu f'xulxin.
Issa jekk inti tara l-Ġesu f'dak li jkun se twaddablu xi platt, jew x'idvenvinlu xi kelma ħafsa jibsa, apparti jekk tkisser platt tixtri ieħor, tiġik naqra għolja. Ma kultant il-kliem iweġġa' ħafna iżjed. It-sopop jimxu ħafna drabi aħna fil-mixja tal-fedeltà fiż-żwieġ notru il-mulej qiegħed hemm biex jagħtina l-qawwa nerġgħu nibdew. Imma jrid ikun hemm il-maħfra ta' xulxin. Ħafna drabi xi ħaġa xi nuqqas impoġġuh ġol-komma hawn, biex imbagħad meta jasal il-mument dritt erfajti li di ġol-komma. Il-lebrużi jfiequ, il-lebrużi jkunu nies li maqtuwajn mis-soċjetà. Il-familja trid tkun ambjent fejn kulħadd iħossu komdu. Għandna żgħażagħ li jsibu diffikultà li fil-familja ikunu dak li huma għax jibżgħu li mhux se jkunu milquha. Imma l-familja trid tkun dan l-ambjent komdu kif jien għax ommi u missieri se jilqgħuni kif jien, iħobbuni kif jien, mhux kif jixtiequ huma li jien, kif jien. Tifhmuni intom. It-torox jisimgħu dawk bħall-lama l-ikbar trux min ma jridx jisma'. Kemm nitkellmu ngħidu kliem il-xulxin imma minn waħda jidħol u mill-oħra joħroġ. Jekk ma nkunux ukoll quddiem it-televiżjoni, kulħadd iħares lejn l-istess kaxxa tad-dawl u m'hemmx komunikazzjoni bejnietna. L-unika ħaġa huwa taqliblu x'issa. Imma il-familja trid tkun l-ambjent fejn tassew nisimgħu il-xulxin. Bir-ruħ. Il-mejtin iqumu tgħiduli issa sew x'se nagħmlu hawnhekk. Inti qatt ħsibt xi ħadd lilek ħafna ma taraħ u tisimgħu? Kultant qed ngħid anke għall-ġenituri jien u għan-nanniet. Qishom diġà mietu. Qegħdin ġoħhom impostajnihom hemmhekk dawk jieħdu ħsiebhom tal-miliet irid ikunu wkoll il-miliet li min fuq ir-radar tagħna m'għadux jeżisti jerġa' jidħol fil-lista tal-ħajjin. Bħallu li ukoll li telqu. Kemm hi ħaġa sabiħa tisma' stejjer li jimlewlek il-qalb tiegħek. Ta' ulied li jerġgħu jiltaqgħu mal-ġenituri tagħhom għax minħabba xi disgwid ma jkunux semgħu il-xulxin u jkun hemm it-tannieqa tal-imħabba. Dak ukoll huma mejtin li reġgħu għall-ħajja. Kemm il-ġenituri u kemm l-ulied. L-Evanġelju jixxandar lil-foqra. Aħna f'dan l-avvent tajjeb nagħmlu l-esperjenza tal-ikbar faqar. Dik li inti tmur quddiem Alla u tgħidlu Sinjur Alla, jiena għandi bżonnok. Aħna nippruvaw kultant ngħixu mingħajru, imma jekk għandna bżonn xi ħadd huwa Alla. Ħini minnu
min ma jitfixkilx minħabba fija. Qabel Quddiesa kont qed nara klip żgħir ta' Deutsche Welle dwar familja Ġermaniża li ddeċidiet tilqa' għandha 7 żgħażagħ mis-Sirja jgħixu magħhom. U kien hemm din l-intervista ma' din il-koppja u ma' dawn iż-żgħażagħ li kienu refuġjati, itturufnati minn pajjiżhom. U din il-koppja laqathom id-dar tagħha. L-ewwel kien hemm wieħed, u mbagħad ġie ħabib tiegħu, mbagħad ġie l-ħabib tal-ħabib, u waslu sa 7. Ovvjament xejn mu bla diffikultajiet, xejn mu bla sfida. Ma kemm tkun ħaġa sabiħa li aħna ngħixu l-ħajja tal-familja bħala ambjent li jilqa' lil kulħadd. Nibdew minn tagħna stess, xkultant ikollna diffikultajiet nilqgħu il-xulxin. Donnu biex tkun magħna tkun perfett, min hu perfett? Mod speċjali fejn hemm il-mart mentali. Hemm kampanja fis-soċjetà ċivili jiena nissapportja bil-qalb kollha għax nifhem il-bżonn tagħha li aħna ma nibqgħux nistħu naċċettaw u nammettu li kif jista' jkollok il-mart fiżiku jista' jkollok ukoll il-mart psikiku. U li inti ma tażilx jekk tkunx b'saħħtek jew marit. U hemm bżonn naħdmu fuqha din il-ħaġa li ngħinu l-xulxin, li nilqgħu l-xulxin. Li ma jkun hemm l-ebda kundizzjoni li tgħidlek ara dawk amminti leħija tagħna raw x'nagħmlu. Dan nitlob jien dan il-Milit Imqaddes. Meta fil-familji tagħna ngawdu x-xena sabiħa tal-presepju li apparti mill-kultura tagħna, il-Papa Franġisku kiteb ittra apostolika lill-Knisja kollha dwar is-sinifikat sabiħ tal-presepju. Aħna għall-grazzja t'Alla il-presepju għadu anke minħabba l-insistenza ta' San George Preka parti qawwija u sabiħa mill-kultura tagħna. Ikolkom ċans fittxuh dokument tal-Papa fuq il-presepju iffirmah fl-ewwel ta' Diċembru ta' din is-sena 2019. U jgħid li din huwa mod ukoll kif in-nanniet, il-missieriet u l-ommijiet iwasslu l-fidi lill-uliedhom, lill-ulituliedhom. Kemm ħaġa sabiħa li inti issib naqra ħin u n-nepputi tgħidlu ara hemmhekk hemm Baby Jesus, hemm il-Madonna, San Giuseppe, il-Baqra u l-Ħmara, u dak li jxabbat x'inhu u dak l-anġlu x'inhu jagħmel. Il-Papa jagħti spjega lil personaġġi eżies għalina fil-presepju. Imma minnhom jgħid kemm ħaġa sabiħa li fil-familja l-presepju jsir għodda ta' kif tgħaddi l-fidi. Li inti tifhem li l-iben ta' Alla li ħalaq kollox huwa tarbija f'maxtura. Ġoħar. Ejjew nitolbu għall-familji kollha Maltin u nitolbu li aħna nkunu xhieda ħajja ta' minu Ġesu, min jiltaqa' magħna jgħid l-imħabba minn fejn ġejja. Ġejja mill-qawwa li jagħtina
l-Ispirtu Qaddis tiegħu. Jina nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox li ħalaq sema u l-art. Dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla. Imnissel minn Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawn minn dawn, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mismewiet għalina l-bnedmi u għal-fidwa tagħna u għal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina bata taħt Ponzju Pilatu, miet u difnuh. U fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-korba mqazza. U tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier. U għandu jeġa jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben li hu meqjum u mweġġa flimkien mal-Missier u mal-Liben u li tkellem f'hom il-profeti. U fi Knisja waħda Quddiesa, Kattolika, Apostolika nistqarma mudija waħda l-maħfra ta' dnubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Fl-Evanġelju tal-lum rajna lil mulej huwa dak li jagħmel l-ġubijiet fost il-poplu tiegħu. Ejjew nitolbuh bil-fiduċja. Tinsiex mulej lil dawk li qed imexxuna, il-Papa, l-isfijiet tagħna, is-saċerdoti, id-djakni u reliġjużi. Għatihom l-erf biex jarfu jkunu dawl għalina, nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tinsiex mulej lil dawk li telqu minn pajjiżhom biex imorru jxandru f'pajjiżi tal-missjoni. Għatihom il-ħtiġijiet kollha tal-ħajja, nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tinsiex mulej lill-missirijiet u lill-ommijiet li lilna tawna l-ħajja. Roddilhom għal mid-darba dak li għamlu magħna, nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tinsiex mulej lil dawk li qegħdin nibatu imħabba l-gwerer, il-ġlied u l-vjolenza. Eħlishom minn dan it-tiġrib kollu, nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tinsiex mulej lil ħutna l-mejtin, daħħalhom fis-saltna tal-ena tad-dawl u slim, nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej fil-providenza tiegħek il-qaħ dawn it-talbiet tagħna u kompli urina minn int tassew f'dan l-avvent bi Kristu Sidna.
Nitolbu ħuti biex il-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Nitolbuk mulej li ma nonsu qatt nofrulek bil-qima dan is-sagrifiċċju li bih jiġġedded il-misteru qaddis li int waqqaft u b'qawwa kbira sseħħ is-salvazzjoni tagħna. Bi Kristu si il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Iżu ħajli l-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tassew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna. Li dejjem u kullimkien irrodulek ħajr bi Kristu Sida. U bl-ewwel miġġa tiegħu fis-sura f'qajra ta' bniedem temm il-pjan li ntħejjejt minn qabel u fetħilna t-triq tas-salvazzjoni ta' dejjem biex meta jiġi darb'oħra fis-seb tal-kobor tiegħu nisbu fl-aħħar bid-der il-premju li issa qegħdin nisru għalih u nistennewh bit-tama għax inti stess wettulna. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mat-troni u mad-dominazzjonijiet, maqtejja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Dilek minn ġej f'isem il-mulej osanna fl-oli tas-snowi. Qaddis tas-sew int mulej inti lajn ta' kull dusir. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħi bagħti bħal-Mozz rat il-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġism li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa l-kalċi reġerat il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu u qal ħudu u ixorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan fi fkira tiegħek. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. Nrodulek ħajra xorbok tilqana u nquddimek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. F'dakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba, fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-isqof tagħna Charles, mal-isqof Joseph li qed jgħid, mas-saċerdot u d-djakni ġien kollha. Remember your called Queen, to whom he died in with Christ. Remember our brothers and sisters who have gone to the rest in the hope of their rising again.
with them and all the departed in the light of your presence, our mercy and us all. Make us worthy to share eternal life with Mary, the Virgin Mother of God, with the apostles and with all the saints, with whom you have done your will throughout the ages. May we praise you, union with Christ, through him with your glory, through your Son, Jesus Christ. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu, ingħata lilek Alla Missir li tista' kollox, flimkien ma' l-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu li fallimna u ridna nagħmlu l-mulej Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobsna ta' kuljum magħtina llum, aħfrinna dnubietna għalma naħfru l-minu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebor li nagħtihak il-paċi fi żmien, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għatti l-apposti tiegħek, nħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatiha slim u l-għaqda li inti trid fiha, inti tgħixu s-salta għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Magħruf talla bitneħħi n-nubijiet tad-din. Danu l-ħaruf talla, danu li neħi d-nubijiet tad-din. Ħenin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jisħolix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jbiss kelma waħda u ruħi tkun infejja.
Najdu flimkien it-talba tal-familja li nsibu fuq is-santa li għandkom fuq is-siġijiet. Mulej, aħna nikkonsagrawlek l-imħabba tagħna lejn xulxin u lejn uliedna. U nitolbuk li ssar dejjem f'kull membru tal-familja tagħna u tieqaf magħna f'kull ma nagħmlu u ngħidu biex kif aħna maqudin flimkien din l-art ninġabru l-kol miegħek fid-dar tiegħek tas-sema. Mulej nitolbuk ukoll għall-familji kollha ta' din il-parroċċja u tad-dinja kollha. Saħħaħ l-għaqda fl-imħabba fost imiż-żewġin. Iqaf mat-tfal u iż-żgħażagħ. Kun il-qawwa tal-morda, l-għajnuna tal-foqra, il-faraġġ tal-omor u missier il-bnedmin kollha. Amen. Fissem il-gruppi tal-gruppi Familji Sara nixtieq nirringrazzjak, Eċċellenz, li għal darb'oħra aċċettajt li tmexxi din iċ-ċelebrazzjoni. Ikun verament gost għalina li inti bħala raj spiritwali tagħna, tad-djoċesi tagħna, hekk mhux biss tmexxi din iċ-ċelebrazzjoni ma wkoll anke attivitajiet oħrajn li għandhom x'jaqsmu mal-pastorelli tal-familji. Hekk Alla jrid għandna żewġ appuntamenti oħra issa fil-bidu ta' Jannar, waħda għal dawk il-koppji li żewġu matul din is-sena u l-Quddiesa l-oħra għal dawk il-koppji li se jżewġu s-sena li ġejja. Forsi barra li nirringrazzja l-Arċisqof nixtieq ukoll anke ngħid grazzi l-Kumitat Ċentrali li jħossib ukoll anke mhux biss din il-Quddiesa imma wkoll anke attivitajiet oħrajn tal-gruppi Familji Sara. Nirringrazzja wkoll anke il-Kummissjoni Formazzjoni li tieħossib ukoll anke speċjalment l-iskemi, l-laqat li jsiru matul is-sena f'diversi gruppi fil-parroċċja tagħna. Però fl-aħħar nett nixtieq ukoll anke nagħmel sejħa lilkom li tixtiequ ukoll anke li forsi bħalissa m'intomx f'xi grupp jew xi għaqda fitxu il-GRUFAN jew kellha anke xi grupp ieħor li jista' jgħinkom fil-mixja tagħkom fil-ħajja taż-żwieġ u l-familja. Ma tistax timxi waħdek. Neħilsu minn ħtijietna u nitħejjew tajjeb għal-festa li ġejja. Bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Ikun imbirek isem il-mulej. L-għajnuna tagħna u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu.